Merħba, dawn huma l-Infrastructure News ta' din il-ġimgħa. Jibda l-investiment tant mistenni ta' 700 miljun euro fit-toroq residenzjali. Kompli. Fl-aħħar ġimgħa ta' Jannar, Infrastructure Malta bdiet l-ewwel xogħlijiet tal-akbar investiment li qatt sar fit-toroq residenzjali Maltin. Permezz ta' dan il-proġett ta' 700 miljun euro fis-7 snin li ġejjin, Infrastructure Malta se tejjeb il-kwalità u s-sigurtà tat-toroq residenzjali ta' pajjiżna. Illum se nduru dawra ma' Malta biex inżuru uħud minn dawn it-toroq. Hekk kif jitlestgħu daw il-31 triq jibda mill-ewwel ix-xogħol fuq aktar toroq, kollox din is-sena se jkunu bnew mill-ġdid aktar minn 200 triq residenzjali. Għalhekk, sinjuri, ftit paċenzja u bil-mod il-mod se jkollna pajjiż ħafna ħjar. Tinsewx like fuq Facebook u subscribe YouTube. Niltaqgħu d-dieħla.